Iż-żgħażagħ fid-dinja tal-lum jekk tgħaddi l-liġi kif inhi, ħajkollhom exposure iktar wiesa' biex ngħidu hekk periklu akbar fis-soċjetà li deħlin fiha ħatkun ta' iktar sfida għaż-żgħażagħ u għall-familji. Tħassib ċar minn Anthony Gatt, id-direttur tal-Caritas, wara li din il-ġimgħa bdiet id-diskussjoni dwar il-liġi mresqa mill-Gvern li mistennija tillegalizza l-użu tal-kannabis. Waqt intervista li saritlu minn Liza Spiteri fil-programm NetLife, Anthony Gatt sostna li jekk tgħaddi din il-liġi u f'Malta l-kannabis tiġi legalizzata, din se tagħmel iktar ħsara milli ġiet għaliex hu naturali li aktar ser ikun hemm abbuż. L-ikbar biża' tagħna hija li meta inti tilliberalizza ħajkollok iktar nies li ħajużaw is-sustanza għax ovvjament għandha l-ewforija li tik il-pjaċir tagħha. Allura dak kollu li jagħti pjaċir il-bniedem huwa kalamita. Fid-dawl ta' dak li qed jiġi diskuss bħalissa fil-Parlament Malti dwar il-liġi tal-kannabis, id-direttur tal-Caritas saħaq li l-pożizzjoni li qed jieħu l-Gvern ma kienx kif stennew il-Caritas. L-approach li qed tittieħed dwar il-liġi tal-kannabis mhix l-approach li aħna konna proponejna. Tul l-intervista Anthony Gatt esprima tħassib tiegħu dwar il-fatt li żgħażagħ jħobbu jesperimentaw u għalhekk din il-liġi se tagħmel iktar ħsara. Il-biża' tagħna hija li din il-liġi ħażid in-numru ta' nies li ħajkunu qed jużaw. Ħajkollok min jista' jpejjeb fil-libertà tiegħu, però jekk ħajżdiedu n-numbers ħajżdiedu dawk li ħajsofru d-dipendenza u l-konsegwenzi serji ħafna tad-dipendenza. Anthony Gatt għamel referenza wkoll għal multi li jingħataw lil dawk il-persuni li jinqabdu bi 3.5 grammi ta' marijuana u qal li dawn il-multi ammontaw bejn 75 euro u 100 euro. Iżda ironikament dawk li jinqabdu jpejpu ġewwa f'xi stabbiliment jingħataw multi li ammontaw għal 250 euro, ċitazzjoni ferm akbar milli kieku tinqabad bil-ħaxixa. U allura skont il-Caritas b'mod indirett il-liġi tgħidlek li aħjar tinqabad b'joint milli tpejjeb sigarett normali.